L-istorja ta' Nicolas Azzopardi, il-ktieb li ġi imniedi s-sibt filgħodu jista' jitfa' dawl ġdid fuq il-mewt ta' Nicolas Azzopardi fid-depot tal-Pulizija 5 snin ilu. Fost dak żvelat f'dan il-ktieb mina taħt l-art u kanċell. Liema mina u kanċell qatt ma semmew kemm ilha ssir din l-investigazzjoni u anke huma ritratti li kienu tpoġġew fl-atti tal-inkjesti madankollu matul dawn il-5 snin dawn iż-żewġ affarijiet qatt ma semmew. Il-mina u din il-kanċell jinsabu eżattament warajja fit-tarf ta' din il-blokk kabini fejn allegatament u għal-post fejn instab mejjed Nicolas Azzopardi. Il-ktieb l-istorja ta' Nicolas Azzopardi tnieda quddiem iċ-ċimiterju tan-Naxxar fejn jinsab midfun Nicolas Azzopardi. Fil-ktieb miktub minn ħu Nicolas, Reno Azzopardi u minn Everis Bartolo jiġu żvelati ritratti li juru evidenza ġdida ta' x'seta' ġara. Passaġġ sigriet li mid-depow jagħti għal ġo kamra magħluqa u l-kanċell tal-ħadid li jagħti għal passaġġ li jiżbokka għal fuq il-post fejn instab Nicolas. Minn dawn ir-ritratti jidher b'mod ċari li kien hemm forma ta' passaġġ taħt iswar. Fil-ktieb jingħati li dan l-aħħar żvilupp jikkonferma aktar it-teżi li Nicolas għala xeba fil-kamra moħbija ta' ġewwa u minn hemm inġar mill-passaġġ li la jinqabad mid-dera u anqas mill-kameras tas-sigurtà. Nicolas Azzopardi kien missier ta' żewġ titfal u l-każ kien jinvolvi argument bejn il-familja. Il-ktieb jirrakkonta kif Nicolas spiċċa arrestat, l-għada interrogat u mbagħad midrub f'qiegħ ta' sur minn fejn qabel kienu diġà waqgħu 12 persuna. Il-pulizija dejjem qalu li Nicolas ħarab mill-kustodja tagħha, tela maċċint ippruvaw isalvawh iżda żgiċċa. Nicolas Azzopardi fuq s-sodda tal-isptar iddikjara li niżluh isfel f'kamra magħluqa li għandha kanċell kif semma ħuh u kien hemm fejn qala xeba tal-Bejati Pawli. Madankollu l-awturi tal-ktieb jallegaw li l-espert tal-qorti Martin Bajada żied il-kelma lock-up u għalhekk biddel is-sens kollu ta' dak li qal Nicolas. Dan kellu l-konsegwenza li żvija l-inkjesti kollha li saru. Fil-fatt iż-żewġ inkjesti tal-Maġistrat Anthony Vella li issa nfetaħ għat-tielet darba u inkjesta indipendenti tal-imħallef Albert Manxe ma sabu l-ebda nuqqas fl-operat tal-korp tal-Pulizija jew sptar li seta' ikkaġunalu mewtu. Iż-żewġ kelliema semmew id-dubji dwar is-surġent tal-Pulizija involut fil-każ, Adrian Lija, għax dan ġie akkużat li fl-istess perjodu seraq flus mill-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. U ma semmew ukoll illi l-espert Martin Bajada kien inqabad jiffroda lill-Air Malta eluf ta' euro.